Raġel ta' 42 sena minn Ħalaxa qed jinżamm arrestat wara sparatura minħabba l-istorbju f'Ħalaxa. Il-każ seħħ kmieni għal ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar fisqaq numru 4 fit-triq Santa Marija f'Ħalaxa li tinsab biswit il-Knisja Parrokjali. Jidher li l-isparatura seħħet wara argument mal-ġirien fejn sorsi fuq il-post sostnew li l-argument inqala minħabba ħsejjes li kienu ġejjin minn post li qed isir xi xogħol fih. Fl-istess qaq li fih joqgħod ir-raġel. Kien minħabba fekk li r-raġel tela fuq il-bejt ta' residenza tiegħu u spara xi tiri permezz ta' center tal-kaċċa. Huwa ġie arrestat minnu fih fuq il-post mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit fejn fuq il-post omm ir-raġel kienet viżibilment emozzjonata għal dak li ġara. Fortunatament ħadd ma weġġa' f'dan l-argument, fil-fatt ma talbitx l-assistenza medika fuq il-post.